Brillanti Singer. Kull nhar ta' erba' mit-12 ta' frar fid-9 eskwart ta' filgħaxija dejjem fuq One. Il-Partit Nazzjonalista permess tal-Avukat tal-Kap Nazzjonalista nnifsu u li jmur il-qorti wara Bernagrek ħareġ kontra riforma fl-inkjesti maġisterjali għax issa se jiġu aċċettati provi konkreti biex tinfetaħ tal-inkjesta u mhux iżjed xi ħadd jista' jitloba fuq dak li sema minn xi ħadd, eżempju f'ħanut tax-xorb. Edward De Bono li wkoll qrib ħafna ta' Jason Azzopardi mar fuq il-medja tal-Partit Nazzjonalista u qal kontra riforma li tolli l-grad tal-prova biex ma jkunx hemm abbuż mill-ġustizzja. Jiena kont f'bar ġo Rabat Għawdex u stmajt lil Tizju qed jgħid lill-Ministru tqassam il-Berz lill-Laburisti għad esklużjoni tan-Nazzjonalisti jew ta' kull min ipprova jitlob biex jieħu Bert jew l-imġar jew ix-xlendi. U ta' dan kellu jħallas. Dik illum jien ma nistax immur b'dik l-allegazzjoni quddiem il-maġistrat u nitolbu jinvestiga. De Bono l-menta li issa ma tistax tiftaħ inkjesta maġisterjali fuq hearsay, jiġifieri fuq għajdut, iżda trid prova ammissibbli, jiġifieri prova bbażata fuq probabilità quddiem il-qorti. Għax il-prova trid tkun ammissibbli. U hearsay, allura skont il-liġi tagħna mhuwiex ammissibbli. Dan l-ġiru rieħu wkoll fuq ix-Xandir Nazzjonali d-Deputat Nazzjonalista Carol Aquilina meta kien qed jiddibatti mal-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attard fejn qal li hu kontra li jogħla l-grad tal-prova biex tinfetaħ inkjesta. Fuq il-domanda illi jekk hemm tkunx problema li jkun hemm prova ogħla, prova aktar ammissibbli, meta jkun hemm allegazzjoni. Il-prova li hija meħtieġa biex tinfetaħ inkjesta maġistrali ma ngħidix jiena ma tgħidha l-qorti hija il-prima faċe. Jiġifieri bejn il-possibbli u l-probabbli. Il-Ministru qed jipproponi li dal-grad ta' prova tola għal bilanċ ta' probabilità. Ma taqblux intom. Żgur li ma naqblux. Għaliex sistema abbużiv. Sistema abbużiv. Ir-riforma fil-proċess tal-inkjesti maġisterjali mhux se tċaħħad l-ebda dritt taċ-ċittadin li jiftaħ inkjesta quddiem maġistrat, anzi bil-bidla il-proċess se jkun elevat għal imħallef li jiddeċiedi jekk tinfetaħx inkjesta maġisterjali abbażi ta' provi ammissibbli fil-qrati. Provi li mhux ikunu bla ġurament u fuq xqal ħadd ieħor fejn jingħata lokal abbuż, iżda provi konkreti bbażati fuq probabilità u mhux possibilità.